Wara li l-erba kompla ismih dwar il-kas li fetaħ il-Partit Nazzjonalista rigward numru ta' votanti li ġew irreġistrati fuq il-binja tal-Gvern fis-Siġġiewi, il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek waqfet ismih biex tkun tista' tmur istess is-Siġġiewi u tevalwa s-sitwazzjoni. U hekk fil-Maġistrat waslet fil-post ir-rappreżentanti tal-Gvern qalula li ma kellhomx iċwievet tal-appartamenti u għalhekk talbet l-intervent tal-Pulizija biex tkun tista' tidħol fil-flets tal-Gvern fejn ġie notat ċerta telqa. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek kienet akkumpanjata mill-Pulizija f'kull ħin waqt l-evalwazzjoni. Preżenti fis-Siġġiewi kien hemm ukoll id-deputat reġistratur tagħha. Il-Partit Nazzjonalista kien beda proċeduri dwar numru ta' votanti li ġew irreġistrati fuq il-binja tal-Gvern fis-Siġġiewi li għadha fi stat ta' kostruzzjoni. Bilan il-Partit Laburista jipprova jirbaħ il-maġġoranza fil-Kunsilli Lokali tas-Siġġiewi. Fil-fatt, sissa x-xhieda kollha ammettew li ma jgħixux f'din il-binja tant li fil-binja qatt ma hemmx dawl u ilma.